The Local Traveller together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Idek fidi nduru d-dinja, karozzini jew tal-linja, ferrovija li jiddid, x'in niġbraw bil-mixin, naru silċin gawdu l-ħajja, monstri kbar sewqu ġrajja, draguni minn ta' kull is, ħajja waħda għal-pinnis. Xi drabi niġi biex inżur post u telibni l-kurzità dwar il-madwar. Hekk ġrali fil-fatt illum. Ġejt biex niltaqa' mal-gwida tal-Mużew tat-Tunnara li qiegħed max-xatt il-mellieħa fit-triq dawret it-Tunnara li tibda propju minn hawn minn fejn qiegħda jiena fejn hawn l-slipway ta' Santa Marija. U hija medda ta' triq max-xatt li jekk timxiha ma fiex iktar minn nofs kilometru, imma jekk timxija tiltaqa' ma' ftit kurzitajiet interessanti. Jekk timxi ftit sibt fuq Google Lacus Bay u ġitni l-kurzità għaddixini. Issa qed nara xi bajja vera ħelwa żgħira ċkejkna biċ-ċak. Intu miexi mal-kosta issib fdalijiet tat-tieni gwerra dinjija hawnhekk ara. U sa nibqa' miexja lejn il-Mużew tat-Tunnara u sa ngħaddi minn fejn parti għajdula tas-Sorijiet għax hemm dar tal-irtil tas-Sorijiet tal-Agostinjani. Tony! All right. All right, How are you? grazie. I'm good, thank you. Inti kif inti? All right, waxxu. Welcome għal Mużew tat-Tunnara. Xi ġmiel, kemm hawn interazzjoni qed nara mill-ewwel kif tilqgħu min-nies. Għadina l-ewwel net aħna normalment illum peress li għandna dawna il-medja biex ngħidlek qabel ma kienx hekk. Dana sar hekk sentejn ilu. Fondi mill-Ewropa u allura miltu daw il-viżwali li jgħinu il-dak li jkun jifhem din l-istorja tat-Tunnara. It-Tunnara kienet sena li sostnit lil ħafna komunitajiet Maltin sa ftit snin ilu. Għal sekli twal, speċjalment fi żmien il-kavallieri, kienet waħda mill-aktar sorsi ta' dħul importanti u kienet tanta valur li spiss kienet tingħata lil dak li joffri l-ogħla prezz. Imma t-Tunnara kienet ukoll ħajja ta' kuljum, ritwali u stejjer li ħallew marka fil-kultura tagħna. Naħseb illi qabel ma nżuru l-mużew xira illi it-tieni naqra Storja tal-post. Tal-post, dil-batterija illi kienet imbniet mill-Franċiżi mill-Gran Mastru. Dik kienet ibniet fi żmien il-Gran Mastru Perellos. Dina kien ibniet 1715 u 1716. Il-binja kienet forma ta' triangel, jiġifieri inti għandek da s-sajd u s-sajd liħor iħares fuq il-baħar. U s-sajd ta' ġewwa u s-sajd ġifieri tal-faċċata iħares fuq l-art. U kienu jiddefendu il-wit tal-mellieħa. Jekk qed tinnota għandek dawk iż-żewġ toqbiet. Iva? Tarhom? Dak kienu saru fin-1936. Dak kienu saru fit-tieni gwerra dinjija, hemmhekk kellhom il-machine guns. Ġifieri r-rużu tagħha dak iż-żmien kien proprju biex ukoll bħala diviża. Barra dik kienu bnew dik il-beach post. Tara dik il-kamra, mbagħad fejn hemm il-bank hemmhekk hemm kurutur li jaqgħod mal-kamra l-oħra. Issa hawnhekk kienu hawn il-kanuni, kienu jduru d-dawra kollha, minn hawn kienu jibdew il-kanuni. L-ewwel bdew b'4 kanuni, u mbagħad spiċċaw bit-8. Issa meta ġiet il-gwerra, meta bnew il-beach post, neħħew il-dik kollha u għamlu l-beach post. U l-beach post jekk tinnota, il-ġebel tagħha, tara, dik hija parti mill-binja l-antika. U dan allura għalfejn kien jgħaddi? Dak ġi wara il-bib, dak il-ġi wara. Ġi wara. Dak fetħuh għax imbagħad fil-50s u 60s kien jintuża bħala sport club. Kienu mill-mellieħa stessa tfal tal-mellieħa. U kienu jagħmlu l-ħobż biż-żejta u mbagħad ta' parti kienu jagħmlu l-water polo, mbagħad fil-fatt
Ara għatem fejn kellhom fejn kienu jaqbżu minn fuq għal-plan. Xieħlew, jiġifieri di għandha Għaġina, storja unek, wkoll marbuta mal-komunità mill-ħija. Eżatt, hija kienet minn dejjem kienet, jiġifieri għaliex it-tonnara l-iktar tonnara famuża kienet it-tonnara Daqshekk tal-Mellieħa. tal-mellieħa. Din hija l-kamra ta' wieħed mill-beach post sewa. Issa hawnhekk fejn kellhom il-machine guns kienu jisparaw minn fuq dan, mbagħad hawnhekk kellhom biba kien jingħalaq. Fimtek, ġifieri baqgħet tintuża U wkoll. din l-oħra għax hekk kellha tnejn. Ara l-ar kemmu gustus, dan l-ar. feature hello. Din hija l-ikbar ankra li kellhom tat-tunnara. Din kienet tkun f'sajd minnhom u mbagħad kienet tkun marbuta, kienu kollha ħabel all along tat-tunnara, ġifieri cross. U kienet tkun biex iżomm it-tunnara ma tiċċaqlax. U x'jgħidula? Dik jgħidula kaprajjes. Kaprajjes, ġifieri mhux angra. Kaprajjes, għaliex kienu da termini tagħhom, was probabbli li ġejja Min jaf minn fejn misqalija wkoll, ġejja, misqalija kaprajjes. Xi ġmiel. Jilqak vera sabiħ. Per eżempju, nibda ninnota ċertu. Dana huwa kienu jtellaw id-dajes dak tal-ħabel tal-azzar, dawn dan kien kollox manwal, Dan kien jidħol hawnhekk u jdawru. Din tibda ddur, gerdin għandha ger miksur. Tibda ddur u tiġbed id-dajsa. Min fejn tallimna is-sena ta' Mhux probabbli li ġew minn għand Isqallin. Għax Isqallin fil-1600 kienu ġa jagħmlu t-tunnara. Aħna mmorru lura sal-1564. Mbagħad fis-1648 kienet żgur li qiegħda hawnhekk għaliex il-Gran Mastru Pinto kien ġej jarhom itellaw il-ħut sewa. It-tuna li kienet tinqabad. Kienet tiġi esportata b'xi mod jew le iktar għal-Maltin taħseb. Dak iż-żmien kienet għal-Maltin. Dak iż-żmien kienet għal-Maltin ma kienx hawn eksport għaliha. U taf x'kienu jagħmlu jiklu normali Ħanajdlek dak iż-żmien. fuq in-nar jew inkella kienu jagħmlu xi tip ta' platti. Ħanajdlek. Issa dak iż-żmien kellhom silġ. Qabel għax kienu jagħmlu biex jżommu t-ton. Melils, qattawh, jitfgħu taħt il-melħ. U jinbih it-ton mmellaħ. Alright? Ġivi, meta inti tmelħu t-ton, għandek ma tal-inqas 2 years minnu. Għal laħam il-laħam hekk kienu ma kienx hawn friġġ. Għaw għandna naqra prattika ta' kif nagħmlu loqiedi u xek, per eżempju. Ara ġejja mela ħan nippruvaw il-bowline. Tajjeb? Postal. Mux jimbisna. Nerġa, għanti suppost nafa. Taffiġa minna, għanerġaw, il-bowline. Mux għet jgħamili li sew, għanerġaw. Mux għet jgħamila. Irrit jgħallem aktar aħjar. Mux jispiega għalek sew ġifiri. Issa f'dil kamra u koll interazzjoni oħra. Turu filmat. Għawnek għandek filmati kollu fuq it-ton. Ġifiri ta' pajizi oħra ta' Malta, ġifiri meta jaqbdu t-ton, eccetera. Jiġifieri huma meta kienu joħorġu għat-tuna. Hawnhekk kienu. L-ewwel kienu jitfgħu xbiki. L-ewwel jitfgħu xbiki, l-ewwel jitfgħu x-xibka. Mbagħad kienu jibdew jisu għall-aħħar ta' Mejju, Mejju, April, Mejju kienu jibdew Joħorġu bid-dajsa jmorru fuq il- Issa hawnhekk imorru ta' faċċata. U jaraw x'inqabad fil-gaġġa. Jekk jidħolu, jiġifieri għax Fil-kamra jisa. it-ton jiġi in groups. Sewa ġifieri jekk jidħol jinqabad għandek il-group. Huwa minnu li kien jidħol minnaħa u joħroġ ġifieri hemm it-tidwira. Hawnhekk kara. It-ton jiġi minn din naħa tal-bajja, jaqsam, Iva? joħroġ, kif joħroġ isib slugs bejta fejna slugs Iva? Hemmhekk slugs bejta ngħidu li daħlet ix-xileb. Dik. Hemmhekk kien hemm il-kolonna fejn kienu jorbtu it-tunnara. Nekkara, għandna il-diagram vera interessanti. Dana kien għamlu dan li huwa it-tifel ta' dak. Dak kien. Il-padrun Dak kien għamel li ħafna semmejtuli, żmien. x'ismu?
Daka kien jismu French minn għalija, u dan tifel tiegħu, sa dan kien iżom dajeri. Tarom? Għajt, dik il-kitba tiegħu Iva, iva, dina. it-tifel tal-padrun, fenek, din kolla. zamdan kollha. Meta kien żgħir kienu mur magħhom. Proset ta' dak kollu li rnexxilkom tikkonservaw u tippreservaw permezz ta' dan il-mużew, għax vera, apparti mill-li fih storja, hekk qed naraħ vera ħaj, interattiv. Iva, interattiv ħafna. Illum għalkemm il-metodi nbidlu, it-tunnara tibqa' tifkira qawwija ta' tradizzjoni li għal żmien twil kienet il-qalba tal-ħajja kostali tal-Maltin. The Local Traveller, together with Visit Malta, Enemed, Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects, Ministry for Inclusion and Voluntary Sector, Transport Malta. Xturi din is-sala tal-Gran Mastru. Din is-sala hija sala importantissima, grazzi l-informazzjoni li ġbarna minn dak il-kwadru tal-Papa Piju VI impitter minn Favrej. Daw l-aħħar jużawhom minn tandem kienet Reġina Elisabetta u d-Duka ta' Edinburgh.